It-tabiba Mary Vella nħattret bħala l-Kummissarju għall-Anzjani l-ġdida għal 3 snin li ġejjin. Dr. Vella se tkun it-tieni Kummissarju għall-Anzjani wara Helen Malija u n-nomina tagħha ġiet approvata b'mod unanimu miż-żewġ naħat tal-Kamra. F'dan l-irwol hija se twieġeb lejn l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż il-Parlament. L-irwol tal-Kummissarju huwa li jaħdem sabiex jippromovi l-ħarsien tal-anzjani minn kull abbuż, ħsara, trattament mhux xieraq, traskuraġni jew sfruttament. Fl-ewwel kumment tagħha ma' News, it-tabiba Vella li ħadmet tal-40 sena sħaħ bħala tabiba tal-familja qalet li se taħdem biex issaħħaħ il-jeddijiet tal-anzjani. Nżidu id-drittijiet tal-anzjani, naħdmu biex ikun hemm iżjed għarfien fuq id-drittijiet tal-anzjani, naħdmu biex ikun hemm iżjed għarfien fuq is-solitudni u kif nistgħu nelbuha. Nippruvaw inneħħu id-diskriminazzjoni fuq l-età u nżidu u naraw li jkun hemm introjtu sikur għall-anzjani kollha biex ikunu jistgħu jgħixu ħajja iżjed komda. Dr. Vella spjegat kif aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jiżdiedu n-numru ta' anzjani f'pajjiżna. Dan hekk kif fl-aħħar snin, grazzi għall-impenn tal-Gvern, l-anzjani Maltin qed igawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar. Qabel kien ikun hemm iżjed imwiet meta kienu iżgħar, in-nies kienu jkunu iżgħar minħabba li ma kienx hemm ikun hemm aċċess għas-saħħa, servizzi tas-saħħa bħal investigazzjonijiet u dan. Barra minn hekk illum hemm iżjed għarfien fuq wieħed jista' jagħmel biex itejjeb is-saħħa tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis faħħar il-ħidma li wettqet il-Kummissarju Malija u qal li l-ħatra tal-Kummissarju Vella tixet it-trasparenza tal-Gvern biex ikompli jħares l-interessi tal-anzjani f'Malta. Aħna ma ddejjaqna xejn illi konna xi ħadd qiegħed jagħmel checks and balances, anzi kien dan il-Gvern li propona u nnomina dan il-Kummissarju biex ikun qiegħed hemmhekk ħalli dawk l-anzjani tagħna li jkunu vulnerabbli u jkunu qegħdin mhux jiġu trattati bħal komplement tas-soċjetà ikollhom punt ta' referenza fejn imorru u jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.